Filmati minn kameras ta' sigurtà tieħdu minn diversi stabbilimenti f'Paċeville biex jiġu preżentati fil-qorti bħala evidenza kontra 3 Rumeni akkużati bil-qtil ta' Josef Rivas. Il-każ seħħ fil-5 ta' Diċembru li għadda f'Paċeville. L-erba' komplet il-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Ilje Konstantin, Jonut Julien Tanase u Dan Andrej Tanase. Rivas, suspettat membru f'ċirku rumen ta' kriminalità organizzata, miet l-isptar Mater Dei kawża tal-ġrieħi li ġarrab wara li qala daqqiet ta' sikkina. L-espert tal-qorti dakinhar tad-delitt mar fuq il-post biex jiġbor evidenza diġitali minn att ta' stabbilimenti. Waqt li rrefera għall-att ta' ritratti meħudin mill-filmati tal-kameras tas sigurtà huwa qal li dawn ma jurux il-gravità tal-kommozzjoni li nqalat għaliex Vanna Abjad kien qed jimblokka parti mill-viżjoni tal-kamera. Xed ukoll it-tabib tal-emerġenza Michael Spiteri li rakkonta li Rivas instab wiċċu l fuq mingħajr ebda sinjal ta' ħajja. Minn hemm huwa beda s-CPR u mbagħad ittieħed l-isptar. Fil-qorti tqal ukoll kif fuq sider il-vittma deru b'mod evidenti qatt ta' daqqiet. L-avukat tal-akkużati Franco De Bono informa l-qorti li saret talba l-ħelsien mill-arrest. Il-Maġistrat Nadine Lija qalet li l-Avukat Ġenerali oġġezzjonat bl-argument li ma kienx hemm indirizz imniżżel. Minkejja dan, De Bono provda indirizz flimkien ma' prova ta' kuntratt irreġistrat tal-kirja. De Bono argumenta li l-akkużati aġixxew biex jiddefendu lilhom infushom u sosta li din hija okkażjoni tajba biex jintuża l-electronic tagging. Il-qorti se toħroġ tigriet fuq it-talba tal-ħelsien mill-arrest. Il-qorti tal-appell kriminali bidlet parzjalment deċiżjoni li ttieħdet fil-konfront ta' Tyson Gregg wara li kiser żewġ settijiet ta' kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja wara li mar f'diskoteka f'Paċeville. Il-qorti tal-appell bidlet is-sentenza mill-priġunerija li kien ingħata għal-multa. Gregg ġie mixli wara l-ispettur tal-Pulizija sabu fid-diskoteka Havana għal ħabta ta' satejn ta' filgħodu fil-5 ta' Settembru tal-2021. B'hekk huwa kien kiser kundizzjoni ta' żewġ sentenzi illi ngħata f'każijiet preċedenti. Il-Pulizija ġiet innotifikata post li ttellat fuq il-Facebook profile ta' Gregg li urietu fl-istabbiliment. Wara li qiset dan kollu li ntqal u segwiet iż-żewġ każijiet preċedenti, il-qorti bidlet is-sentenza tal-li kiser il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja minn 4 xhur ħabs għal multa ta' 800 euro. Barra minn hekk ikkonfiskat il-500 euro depositu li kellu fuq każ li jmur lura għall-2021. Bruno Tucci, negozjant Taljan li jgħix Malta ċaħat kull involviment fil-kriminalità organizzata fil-waqt li l-avukat tiegħu sostna li saret ħsara kbira minħabba artiklu miktub minn Arnel Cassola. Fil-qorti l-avukat ta' Tucci, Edward Gatt, argumenta li l-artiklu huwa bbażat fuq każ ta' identità żbaljata. Dan ħareġ waqt seduta fil-kawża tal-libell imressaq minn Tucci kontra Cassola fuq artiklu li ġie ppubblikat fil-Malta Today f'Lulju tal-2021. Fl-artiklu Cassola kiteb u saqsa jekk il-Pulizija Maltija aġixxiet fuq suspetti dwar Tucci wara investigazzjoni mill-awtoritajiet Taljani. L-avukat ta' Tucci qal li mhux minnu li Tucci kellu konnessjonijiet mad-dinja kriminali u sostna li kellu rekord kriminali nadif u qatt ma kellu problemi la mal-Pulizija Maltija u lanqas ma dik Taljana. Gatt qal li kollox jindika li dan huwa każ ta' identità żbaljata min-naħa ta' Cassola. L-avukat Gatt sostna li l-artiklu kellu warajh intenzjonijiet politiċi. Cassola esebixxa numru ta' dokumenti li qal qatt ma tresqu fil-qorti. Id-difiża ta' Tucci oġġezzjonat u argumentat li d-dokumenti ma kinux ġew preżentati taħt ħalfa u li ma kien hemm xejn li jipprova il-validità tagħhom. Il-kawża ġiet differita għal Ġunju biex tingħata is-sentenza.